Maltin u Awċin. Nada ta wara jaraw daqsi u koll jinnarom baxxu l-bnada punti maltin u għawċin kull min pajjiż kif inhuwa fid-dover iħares bir-reqqa lejn dak li qed jagħmel il-gvern fil-ġimgħat fil-ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ma jistax ma jindunax u ma jinkwetax illi Karmelu Mifsud Bonniċi Iddeċieda kont qed ngħid kull min iħares bir-reqqa lejn dak li qed jagħmel il-gvern dawn l-aħħar ġimgħat ma jistax ma jindunax. M'għandix dubju illi min iħares lejn dak li qed jagħmel il-gvern f'dawn il-ġimgħat jinduna u jinkwieta illi l-gvern iddeċida li jagħmel ħerba mill-pajjiż. Irid jagħmel ħerba mill-pajjiż għax jaf illi min hawn u ftit ġranet oħra se jkun hemm gvern ieħor. U jrid allura dal-gvern jagħmel ħerba biex il-gvern il-ġdid isib pajjiż fallut. Jekk tarawx qed jiġri tindunaw illi l-gvern m'għandux ħsieb ieħor. Ħlief mhux biss
اللي يبربق الفلوس اللي يم تالبوبلو مالتي إما فرامن إحل الكشطة مالتا فلوتا كيف ينزقور سيرين انسبوها فتيد جماعت أهرا هادو الدecisioni داو اللي يطولوا الداتا تالالezioni سلحر جرناتا ليستاو إرت نفكر اللي البرلمان إلو لسبيتشا خمس جماعت البيرة فلالف ديسامية واحد وثمانين متى عدّاو خمس جماعت من مندو سبيتشا البرلمان كانت صارت لالezioni وحرج الرزولتات دين الدربة عنا بريم منسترو أكتر الرسبونسابل من تقابلو وعدّاو خمس جماعت وعدو مهبرش الداتا تالالezioni الريدو نفمو وواد مرتانا لنفمو اللي في السيستيما بارلمنتاري الجفرن تالجورناتا عندو يكون سجت فلاجرتياو كونتنوامن عالبارلمن وغالك في البايز فينم السيستيما تالديمقراطية بارلمنتاري الزمين من مندو يسبيتشا بارلمن ساكم يجي ألت بارلمنتيهور għandu jkun mill-lanqas possibli. Għaliex kulħadd jaf illi mhux biss il-gvern għandu jkun soġġett kontinwament għall-parlament, imma kulħadd jaf ukoll illi meta tersaq elezzjoni bil-fors ikun hemm żmien illi fih il-pajjiż ma jibqax jieħdu fih id-deċiżjonijiet اللي يكونوا محتاجة غفرن اللي يبقى في البوتير ورا اللي شولي البرلمنت ادمرتي هو بس اللي يارا اللي الامنستراتيوني اوردناريا تالبايس ما تقفش غفرن رسبونسابلي وديمقراطيكو عليك هوس دمير اللي في الانترس تالبوبلو ما يحلش يتوال بلابزون ازمين li fih tiġi preparata l-elezzjoni. Gvern serju jaf illi f'dan il-perjodu ħafna mid-deċiżjonijiet ma jittieħdux anki minn dawk illi jkollhom interess illi jinvestu f'pajjiżna jew li jkabbru l-investiment f'pajjiżna. L-atteġġjament ta' kulħadd ikun illi wieħed jistenna biex jara l-iżvilupp tal-elezzjoni u r-riżultat tal-elezzjoni biex jara xi kwalità ta' programm il-gvern ġdid ikun se jirifassal għall-pajjiż. U għalhekk narġa' ngħid illi mhuwiex gvern serju, mhuwiex gvern responsabbli illi jtawwal bla żbżonn iż-żmien għall-elezzjoni. Pajjiżna forsi hemm perikolu ieħor ukoll. Għaliex bla dubju ta' xejn, meta fil-pajjiż għaw din il-polarizzazzjoni kollha, meta fil-pajjiż ġibu qasma bejn biċċtejn kbar tal-poplu Malti, huwa bla dubju ta' xejn perikolus illi tħalli li rjus jisħnu bla bżonn għal żmien twil. Għalhekk jiena ngħid illi kull min verament iħares lejn il-bqada ta' pajjiżna llum għandu jasal għall-konklużjoni illi dan huwa gvern irresponsabbli, dan huwa gvern illi ċertament ma jistħoqlux il-vot tal-poplu Malti. Jekk inħarsu mbagħad u naraw mhux biss x'għamilx dal-gvern fis-sens li tawwa l-iżmien bla bżonn. Iżda meta naraw xinu jagħmel dal-gvern f'dal-ġranet, wieħed jiktar jasal għall-konklużjoni li dal-gvern ma jistħoqlux il-fiduċja tal-poplu tagħna. Kif diġa għed, jidher ċar illi l-gvern iddeċidew illi jberbqu f
flus il-poplu biex minnalihom fl-aħħar ftit ġimgħat jisirqu lura xi ftit mill-voti illi tilfu. Illum jidher illi l-istrateġija tal-gvern hi illi jieħu l-flus li ġew ivvotati fil-budget għal din is-sena juża il-flus li ġew votati suppost għal xi proġetti, jieħu l-flus tal-voti kapitali u qiegħed daw jonfoqhom qabel iż-żmien. Qiegħed jonfoqhom mhux fi proġetti illi jagħtu x-xogħol permanenti liż-żgħażagħ tagħna, imma qiegħed jisparpaljhom iberbaqhom daw il-flus biex minn ġurnata għall-oħra iħallas minnhom il-pagi tal-ħaddiema. Aħna ngħidu gvern serju mhux hekk għandu jagħmel. Gvern serju l-pagi tal-ħaddiema għandu jaħseb li jkunu fideh skont kif ikun iddeċida l-Parlament u mhux nerġa' ngħid jinqeda b'voti li suppost għandhom jitħaddmu fi proġetti flus jiġifieri votati għal xi proġetti u dal-gvern flok jagħmel il-proġetti minn għalih illi se jitħaq bil-poplu tagħna għax iberbaqhom 15 ġimgħat. U rrid infakkaraw illi pajjiżna mhuwiex pajjiż li m'għandux tradizzjoni serja u liġijiet illi jikkontrollaw l-infieq tal-gvern. Kien il-gvern nazzjonalista illi fil-bidu ta' snin 60 kien għamel liġi serja dwar il-kontroll tal-infieq tal-gvern. Kien għadda liġi li tissejjaħ Financial Administration and Audit Act illi biha kull sold illi jintefaq mill-gvern suppost huwa kontrollat skont il-voti ivvutati fil-Parlament, kull sold illi jintefaq mill-gvern irrid jingħata rondi kont tiegħu u hemm minnu responsabbli għal dan. Jiena m'għandix dubju illi dawn il-ġimgħat illi għaddew il-liġijiet tal-pajjiż irmewhom il-baħar ukoll għal dak li jirrigwarda il-kontroll finanzjarju, il-kontroll tal-infieq tal-gvern. Irrid infakkar jien ukoll il-lejla illi mhux biss hemm dik il-liġi illi terrendi lil min qed imur kontra tagħha responsabbli għal ħela li qiegħa tisir, hemm ukoll dawk li jissejħu financial regulations, regolamenti dwar kif huma kontrollati u jintefqu il-flus tal-gvern Malti. U l-gvern ġdid jitlob rendi kont minn dawk kollha li llum qed jabbużaw. Il-gvern ġdid. Il-gvern ġdid jitlob rendi kont ta' kif intefqu l-miljuni f'dawn l-aħħar ġimgħat. Għaliex kif diġà qed f'xi meeting ieħor għajna nisimgħu kif hemm flus ivvotati għal suppost capital expenditure, nefqa kapitali straordinarja, vot li suppost miljuni ġifieri amministrati mill-uffiċċju tal-Prim Ministru u nisimgħu kif ċertu periet jibgħat għall-kuntratturi u jqassam il-kuntratti tal-50,000 u tal-100,000 u kemm hemm aktar mingħajr verament ebda kontroll illi dan l-infieq l-ewwel nett huwa bżonn just huwa fl-interess tal-poplu Malti u mingħajr ebda kontroll jew kważi ebda kontroll fuq l-ammonti li qegħdin jintefqu. Pajjiżna huwa pajjiż nerġa' ngħid illi għandu tradizzjoni serja ta' amministrazzjoni finanzjarja u dak li qed jiġri llum lejliet l-elezzjoni huwa xi ħaġa li l-poplu Malti għawċi mhuwiex sejjer jittollera. Irridu nifhmu illi dawn il-ġranet, dawn il-ftit ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni, l-iskop tal-gvern huwa biss biex jagħti l-impressjoni illi fl-aħħar nexxielu jikkontrolla il-qat fil-pajjiż. U jien lil dawk iż-żgħażagħ li qed jiġu offerti postijiet tax-xogħol
bil-mijiet u bl-eluf lejlit l-elezzjoni najdilom dal-gvern qed jitħaq bikom. Hemm minkom li tawkom ix-xogħol u minn għalikom dak huwa xogħol permanenti. Ir-realtà hi illi l-pagi tagħkom qed jiġu minn dal-flus ivvotati bħala spiża kapitali jagħtu x-xogħol lill-kuntratturi u l-kuntratturi jagħtu subcontracts l-oħrajn u ħafna minn dal-ħaddiema qed jiġu il-pagi tagħhom kull ġimgħa jew 15 skont kif jiddeċidi xi ħadd f'xi dipartiment tal-gvern. Li dawn iż-żgħażagħ ngħidilhom biex intom ikollkom il-post tax-xogħol tagħkom assigurat irid ikun hemm gvern ġdid, gvern nazzjonalista, gvern serju illi ma jitħaqx bikom. Gvern illi ma jitħaqx bikom. Gvern illi jfhemkom x'inhi s-sitwazzjoni fil-pajjiż u li mhijiet triq li trid tarġa' verament jaqba' jrid jarġa' jaqbad il-pajjiż biex il-pajjiż ikollu il-progress li tant għandu bżonn. Jekk wieħed jara daqsxejn x'inhu jsir f'pajjiżna dawn il-ġimgħat, wieħed jinduna illi l-Prim Ministru sar illi kull minimu rikellmu dan tista' tkellmu fuq ix-trid u tgħidlu se nagħmel proġett f'Malta u b'dal proġett l-ilma jibda jisfel quddiemna. U dal-Prim Ministru jgħidlek iva iva, tajjeb ħafna nsimux hekk, ħafna mill-każi jibatulu xi ittra u mbagħadu jaqbad il-pinna u bil-kalligrafija tiegħu stess jgħid I approve, I agree, jiena naqbel, jiena ngħidlek li tista' tagħmel dak li qed trid. Jien nista' ngħid li saġew n-nies għandi illi marru għandu wkoll u qaluli wieħed minnhom veru għandi proġett li rrid nagħmlu Malta. Iżda meta mort għandi il-Prim Ministru u da kull ma qalli iva mingħajr ebda domandi tista' tgħid, mingħajr ma ra xejn, jiena qed da mhux gvern serju. Ma nistax nittratta ma dal-gvern illi meta jiġi anki biex jonfoq flus il-poplu flok jagħmel l-affarijiet bis-serjetà narġa' tgħid għandna Prim Ministru illi bħalissa kull min imur għandu, kull min jgħidlu li jrid jagħmel xi ħaġa u Malta, dam l-ewwel jgħidlu iva u jiktiblu stess bideh iva tista' tagħmel li trid. Verament da juri l-paniku illi jinsab fih il-Prim Ministru u sħabu. Paniku għaliex huma jafu aktar minna l-koll kif il-poplu Malti mhux biss intebaħ, iżda huwa ċert illi l-pajjiż biex jħorruh biex fil-pajjiż ikun hawn ix-xogħol irid ikun hawn gvern ġdid. Ir-riżultat tal-mod kif qiegħed imexxi l-pajjiż f'dawn l-aħħar ġimgħat hu illi l-pajjiż se nsibuh pajjiż fallut. Pajjiż fallut għaliex il-gvern jidher illi issa laqqas qed ikollu l-pagi kull xahar biex iħallas lin-nies tiegħu stess. Illum il-gvern sfarpalja kull bilanċ ta' flus li kien hemm, mhux qed jirnexxilu jiġbor flus biżejjed u l-gvern stess illum hija f'sitwazzjoni li jkollu jiddejjen u jġib il-flus wkoll mill-Bank Ċentrali. Hija sitwazzjoni illi teħżin kull jum qiegħda. Hija sitwazzjoni li turi għal darba oħra kemm huma irresponsabbli dan nies illi jafu illi sakemm issir l-elezzjoni ma jistax il-pajjiż jibda jarġa' jieħu l-affarijiet bis-serjetà u b'dana kollu ikomplu jtawlu, ikomplu mhumiex kapaċi jieħdu d-deċiżjoni li jridu jaslu għaliha. Iridu jmorru qudiem il-poplu mhux iktar tard mid-disa' ta' Mejju u fid-disa' ta' Mejju l-poplu se jer jirrispondi. Il-ħsara li qed issir lill-pajjiż f'dawn ix-xhur hija raġuni oħra għaliex aktar fost il-poplu Malti wawċi se jrin jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista.
Imma l-ħsara hija mhux biss qadber biq ta' flus li qegħdin jagħmlu f'dawn il-ġimgħat. Il-ħsara hija wkoll għaliex ma jistgħux jittieħdu u m'għandhomx jittieħdu minn dal-Gvern deċiżjonijiet ta' importanza kbira. Ngħidu aħna il-proġett ta' Marsa Xlokk. Il-proġett ta' Marsa Xlokk illi huwa proġett kbir, proġett li sewa l-miljuni u għad jiswa ħafna miljuni oħra, proġett li suppost beda fis-snin 60 għax kien hemm il-pjanijiet biex hemmhekk jiġi żviluppat anke fiż-żmien il-Gvern Nazzjonalista, daw għall-ewwel abbandunaw ħalkollox. U meta għamlu l-pjan ta' żvilupp ta' 7 snin bejn l-1973 u l-1980 fuq Marsa Xlokk, fuq il-proġett ta' Marsa Xlokk ma qalu xejn. Imbagħad fl-1977 ħabbru li kienu lestew dal-proġett, kienu għamlu l-qafas tal-proġett kif għandu jsir. U dikinhar qalu illi l-proġett kien sejjer jiswa xi 44 miljun lira. U llum nafu li diġà ntefqu aktar minn 80 miljun lira. Nafu li llum qegħdin jgħidu li l-proġett biex jitlesta aktar li jqum aktar minn 120 miljun lira. Għaddew is-snin, għaddew 10 snin minn mindu l-proġett ħabruh u suppost bdew ftit wara x-xogħol fuqu. Suppost li x-xogħol sissa kważi lest kollu. Minn flok hekk ix-xogħol għadna ħafna lura l-bogħod milli jitlesta u sal-lum nistgħu ngħidu żli minn Marsa Xlokk f'Marsa Xlokk intefqu l-miljuni kbar iktar minn 80 miljun lira u sissa dal-Gvern għadu ma ħasibx, għadu ma jafx kif verament se jħaddem proġett kbir bħal dan. U jridu jieħdu d-deċiżjonijiet illum qabel għada, illum qabel għada hemm bżonn illi jittieħdu d-deċiżjonijiet. U jrid ikun il-Gvern il-ġdid illi bil-ħsieb, bil-għaqal jara kif daw il-flus ma jkunux flus mormija l-baħar fil-konkrit li ntefa l-baħar hemm, imma verament ikun mezz Marsa Xlokk li bih il-poplu Malti ikun jista' jaqla l-flus għall-għejxin tiegħu. Deċiżjonijiet li hemm bżonn li jittieħdu u meta naħlu tliet xhur ta' xejn, meta naħlu tliet xhur dal-pajjiż biex minnhom jiksbu l-voti, meta naħlu tliet xhur biex iberbqu l-flus, meta naħlu tliet xhur nerġa' ngħid kontra l-interess tal-poplu, bil-fors lill-poplu jgħid aktar illi hemm bżonn illi jkun hawn gvern ġdid fil-pajjiż illi jkun jista' jieħu daw id-deċiżjonijiet importanti li qegħdin jistennew. L-istess ngħidu aħna l-proġett ieħor li tant taħru bih, il-proġett tas-sajlo tal-qamħ. Ftaħru li bnew sajlo modern u veru l-makkinarju li hemm huwa modern. Ftaħru meta qalulna li x-xogħol lest u daħal l-ewwel vapur. U għandikun daħal l-ewwel vapur u ma daħal ebda vapur ieħor warajh. Hemm bżonn li jkun hemm gvern serju illi bil-għaqal jara x'inhuma l-aħjar interessi tal-poplu Malti biex daw il-miljuni wkoll li ntefqu hemmhekk ma jkunux miljuni mormija iżda jkunu miljuni illi jagħtu x-xogħol, illi jagħtu l-qlieħ lill-poplu tagħna. Hemm deċiżjonijiet ħafna oħra importanti illi qed jistennew il-Gvern il-ġdid. Għandna t-tarsna l-qadima u t-tarsna l-ġdida. Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen u wera bil-fatti illi hu għandu fiduċja fil-ħaddiema tat-tarsna. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dejjem qal illi l-ħaddiema tat-tarsna huma ħaddiema li kapaċi verament jagħtu ġurnata ta' xogħol tajba, li kapaċi verament jagħmlu d-dokjar tqum fuq saqajja. U meta dak ma sarx fi żmien il-Gvern Nazzjonalista kien imħabba l-intħil tal-General Workers Union, kien imħabba l-intħil politiku. U l-Gvern Nazzjonalista ta' dikinhar baqa' juri fiduċja fil-ħaddiema tat-tarsna. Imma naraw illum
xini s-situazzjoni fit-tarsna l-qadima u fit-tarsna l-ġdida. U nafu li hemm problemi kbar. Problemi tant kbar li llum daw iż-żewġ tarsniet għandhom djun kbar aktar ma' 30 miljun lira. Huwa żgur illi sa Lulju tas-sena li għaddiet dawn iż-żewġ tarsniet kellhom jagħtu lill-banek f'Malta kellhom jagħtu iktar minn 21 miljun lira. Jiena naf pereżempju illi l-Bank Ċentrali stess kien ordna lill-banek illi ma javvanzawx aktar flus lit-tarsni għaliex ma kienx hemm prospetti lit-tarsna tibda taqla l-flus. U l-gvern iddeċida li jordna lill-banek li jkomplu javvanzaw il-flus. U aħna ngħidu Alla ħares, Alla ħares it-tarsna ta' pajjiżna ma tarġax tqum fuq saqajha. Imma bil-provi ngħidu li dal-gvern bil-politika tiegħu it-tarsna kissra, it-tarsna mela flok il-post fejn naqilgħu il-flus għall-pajjiż hija l-post fejn qegħdin ikollna nippumpjaw il-flus mill-banek ta' pajjiżna. U jrid ikun gvern ġdid, gvern għaqli, gvern nazzjonalista illi bil-kooperazzjoni tal-ħaddiema tat-tarsna li ħallu l-politika partiġjana warajhom, illi jkunu lesti, illi jagħtu l-aħjar li jafu, jaħdmu bl-aħjar kif jafu fl-interess tat-tarsna tagħna, irid ikun gvern nazzjonalista illi jarġa' jpoġġi it-tarsna fuq saqajha. Irridu nifhmu li d-dewmien deċiżjonijiet hekk importanti qegħdin iġibu ħsara kbira lill-poplu tagħna. Qegħdin iġibu ħsara kbira wkoll għaliex aħna nafu illi f'Malta hu interess ġdid. F'Malta x'orbot l-elezzjoni u kulħadd jaf li l-elezzjoni għandha tpoġġi lill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ħafna kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta qegħdin juru interess ġdid u qawwi f'pajjiżna. Kontinwament ġejjin nies lejn Malta biex jinvestu f'pajjiżna. Kontinwament isaqsuna x'sejra tkun il-politika tal-Partit Nazzjonalista malli jieħu l-gvern għax interessom huma li jiġu għaw jifħu l-fabriki jagħtu servizzi minn pajjiżna. Iżda ħadd ma jrid jiddeċidi qabel ma jkun żgur illi r-rebħa verament se jra tkun tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-ħsara li għamel dal-gvern għal dak li rrigwarda l-investiment f'pajjiżna hija ħsara illi tista' titħassar biss meta l-Partit Nazzjonali jirbaħ l-elezzjoni li ġejja u jirbaħ b'mod li jkun jista' jassigura li fil-pajjiż għal darb'oħra se jkun hawn gvern serju, fil-pajjiż għal darb'oħra se jkun hawn gvern li tista' tafdaħ. Il-pajjiż jarġa' jsir pajjiż illi tista' tafdaħ, tista' tiġi fih, tista' toffri x-xogħol fih għax ma jkunx iktar gvern illi jqarraq bik, gvern li meta jfettillu jitħaq bik, gvern li meta jfettillu jittradik, gvern li meta jfettillu jasal ukoll biex jaħtaflek dak illi jkun tiegħek. Hemm bżonn għalhekk nifhmu il-ħsara kbira li qiegħda ssir f'pajjiżna imħabba l-fatt illi l-elezzjoni għadha ma saritx illi qatt m'għandniex il-gvern il-ġdid. Kieku dal-gvern mexa kif imxew huma stess taħt il-perit bintof ħames snin ilu, diġà qed kieku llum ir-riżultat tal-elezzjoni diġà ġie imħabbar. U min iħares lej pajjiżna irid jara mhux biss sejjer ikun ir-riżultat tal-elezzjoni, imma jinteressa l kulħadd ukoll kif sejra ssir din l-elezzjoni. Aħnienna ħames snin sħaħ li nsistu illi hemm bżonn mhux biss illi tinbidel il-liġi kif sar biex min ikollu l-maġġoranza tal-voti gvernha.
imma jedna dejjebu koll unsistejna u għamilna proposti biex il-liġi elettorali tiżgura lill-proċess elettorali kollu ikun nadif. Biex tiżgura lill-proċess elettorali kull aspett tiegħu ma jkun hemm ebda dubju fuqu. U għamilna 5 snin nitħattu, għamilna 5 snin nippruvaw nġibu l-bidliet, għamilna 5 snin illi fihom konna wasalna wkoll mal-Perit Bintov biex naqblu fuq xi affarijiet illi kellhom isiru. Pereżempju mal-Perit Bintov konna qbilna lill-kummissjoni elettorali flok tkun magħmula minn 9 nies tkun magħmula almenu minn 13 biex kull kummissarju ikollu l-possibilità li jikkontrolla direttament u wieħed mid-distretti elettorali fil-ġranet tal-elezzjoni. Konna qbilna illi f'kull post tal-votazzjoni ikun hemm almenu persuna waħda ta' fiduċja ta' kull partit li jikkontesta l-elezzjoni. Imma fil-gvern da ma ridoħx, ma mluħx alla volja kien hemm diġà il-liġi preparata u sal-aħħar ġurnata tal-Parlament baqgħu jgħidu li dan ma kienx hemm bżonn isir. U għalhekk naħseb illi bħali intom jekk rajtu dak illi hemm rapportat fit-torċa tal-lum li qal Dottor Alfred Sant, il-President tal-Malta Labour Party, naħseb illi tħaqtu kif għamilt jien. Dan qal skont it-torċa tal-lum fl-ewwel paġna tagħhom bit-tri kbar: kampanja ta' intimidazzjoni kontra il-Kummissjoni Elettorali. Skont dan il-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħmel kampanja biex ibeżza il-Kummissjoni Elettorali. Stembaħ il-bieraħ dar għandu jkun. Il-Partit Nazzjonalista ilu aktar minn 5 snin jgħid illi tkun minn tkun il-Kummissjoni Elettorali hemm bżonn li jkun jidher ċar lill-proċess elettorali kollu ikun nadif. U aħna jidrinna li biex il-proċess elettorali ikun u jidher li jkun nadif hemm bżonn illi f'kull stadju tal-elezzjoni ikun hemm aktar kontroll, ikun hemm aktar supervizjoni min-naħa tal-partiti li jikkontestaw l-elezzjoni. Dan Alfred Sant narġa' ngħid issa stembaħu qal illi huma ndunaw illi aħna qed nagħmlu din l-intimidazzjoni fuq il-Kummissjoni Elettorali. U qal li issa huma allura talbu illi f'kull post tal-votazzjoni ikun hemm 2 assistant commissioners li jkunu ta' fiduċja tagħhom. U naturalment ikun hemm 2 ta' fiduċja tagħna. U aħna ngħidulu din tissejħi l-intimidazzjoni. Aħna dan ipproponejnieh fil-Parlament bliġi mhux issa qabel l-elezzjoni tal-1981. U jekk dikinhar intom tal-Partit Laburista ma qbiltux għax ridtu timbrulljaw! Ma qbiltux għax ridtu intom minn għalikom! Ullum Alfred Sant stembaħ u qed jgħid li huma issa jridu li kollhom 2 assistant commissioners ta' fiduċja tagħhom. Aħna ngħidulu dik it-talba ilna nagħmluha, erġajna minnija lill-Kummissjoni Elettorali u l-Kummissjoni qablet mhux għax beżżajni aħna, imma għax hekk hemm bżonn biex fil-pajjiż nassiguraw illi ma jsirux imbrogli waqt il-votazzjoni fil-polling booth. U neħdu pjaċir aħna lill-Kummissjoni Elettorali aċċettat dak li għedna aħna, u l-Laburisti wkoll issa jridu dak li ridna aħna. U fl-elezzjoni li ġejja serħu raskom illi f'kull post tal-votazzjoni se jgħir ikun hemm 2 persuni mhux nominati minna, 2 persuni li applikaw
biex jiservu ta' assistant commissioners li aħna l-Partit Nazzjonalista lill-Kummissjoni ngħidula iva, f'dawk aħna għandna fiduċja. Aħna għandna fiduċja li dawk mhux se jħallu lil ħadd iqarraq waqt il-votazzjoni kull post tal-votazzjoni. Alfred Sant, din se jħilha intimidazzjoni. Aħna ngħidula din mhux intimidazzjoni, din hija għall-kuntrarju sens komun. Dan huwa li għandu bżonn il-pajjiż. Imma l-Gvern, il-Partit Soċjalista fil-Gvern beża li jagħmel din l-emenda fil-liġi. U huwa tajjeb li l-Kummissjoni Elettorali aċċettat dan. Imbagħad jgħid Alfred Sant skont it-torċa tal-lum qal jidhirlu illi l-Kummissjoni Elettorali qed tagħti piż aktar milli mistħoq lill-femijiet tal-Partit Nazzjonalista. Tagħti qed jgħid pis aktar mill-li mistħoq. U jinnajdlu fiex il-Kummissjoni qed tagħti pis aktar mill-li jistħoq. Ċertament fuq din il-kwistjoni tal-assistenti kummissarji issaqbilna huma waħna assigurati u anki xi partiti oħra hekk ikun hemm illi għandhom id-dritt li jkollhom persuni ta' fiduċja tagħhom f'kull polling booth. Aħna nsistejna fuq affarijiet oħra. Lill-Kummissjoni qablet magħna. Per eżempju, insistejna u issa l-Kummissjoni għarfitna li taqbel illi f'kull post tal-votazzjoni isir iċ-ċekk jiċċekkjaw jekk in-numru ta' voting documents, il-karta li tmur biha biex tista' tivvota, ikun jaqbel man-numru ta' voti li jintefgħu f'kull polling booth. Fl-aħħar elezzjoni dal-kontroll ma sarx. U aħna nsistejna li għandu jsir. U l-Kummissjoni qalet li l-darba se jsir u se jsir fil-preżenza tar-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Qablet nerġa' ngħid. Il-Kummissjoni qablet illi malli tispiċċa l-votazzjoni kull post tal-votazzjoni jingħaddu il-voting documents fil-preżenza tar-rappreżentanti tal-partiti biex naraw li ħadd ma jitfa voti hemm ġew kif forsi ġara fl-aħħar elezzjoni meta ma ridux il-kontrolli. U lil Alfred Sant ngħidulu aħna qed ninsistu fuq affarijiet oħra wkoll u qatt m'għandniex ir-risposti. Aħna rridu illi jkun hemm kontroll strett fuq l-istampar tal-ballot papers tal-karti tal-vot. Aħna nibqgħu ninsistu lill-proċess tal-istampar tal-karti tal-vot għandna dritt nikkontrollawh aħna wkoll biex ħadd ma jkun jista' jgħid li xi ħadd stampa xi voti oħra kif forsi ġara fl-imodi. Irridu aħna affarijiet oħra wkoll mill-Kummissjoni. Irridu għadna ninsistu illi aħna inkunu nistgħu niċċekkjaw il-voting documents li jistgħu li issa tlestew kollha. U l-Kummissjoni qalt in-naiva tistgħu tagħmluh u għandna mmorru għada biex dan nagħmluh ukoll. Alfred Sant jgħidu illi huma jridu jikkontrollaw l-identity card għax qalu kien hemm xi impjegat li huwa favur il-partit li għamel xi ħaġa mhux suppost fl-ID card. U aħna ngħidulhom insejb l-aħħa di. Aħna nafu li l-uffiċċju elettorali huwa miżgħut mimli partitarji akkaniti tal-Partit Laburista. U lil Alfred Sant ngħidulu kull ma trid int li jiġi kkontrollat ngħidulek minn issa naqblu ejjew aħna wkoll irridu nikkontrollaw l-identity card. Insaqsih lill Alfred Sant f'isimkom il-koll
biex meta jitkellem f'xi corner meeting ieħor jgħidilna li huma d-deċiżjonijiet li ħadet sal-lum il-Kummissjoni imħabba pressjoni tagħna li mhumiex deċiżjonijiet tajbin u fl-interess tal-poplu tagħna biex ikun hawn elezzjoni verament nadifa. Qal ukoll dan illi il-Kummissjoni Elettorali qed tagħti piswis lilna għaliex qal li huma talbu xi affarijiet u l-Kummissjoni għadha ma rrispondietx u tieħu żmien biex tirrispondi. Qal fil-waqt illi l-Kummissjoni qiegħda titratta dak li ngħidu aħna b'urġenza akbar. U qal x'rid jifhem dan? Qal pereżempju il-Kummissjoni Elettorali dan l-aħħar damet aktar minn tliet ġimgħat biex twieġeb għal talba tagħhom biex jiltaqgħu magħha. Imma l-Kummissjoni tatlaqa lill-kap tal-Oppożizzjoni millum għal-għada meta talab li jara. U tajjeb li nispjegalkom għax diġà din kitbu fuqha b'mod partikolari fil-ġurnal jekk tafu bih il-Ħelsien ma tantx jimxi, imma da qed joħorġuh kull ġimgħa. Dana hemmhekk ukoll qalu illi l-Kummissjoni laqgħet talba tiegħi biex niltaqa' magħha bl-urġenza. Veru, ġurnata minnhom ftit ġimgħa ilu waslu fl-uffiċċju tiegħi erba' karti tal-vot tal-aħħar elezzjoni. Erba' karti tal-vot immarkati bil-vot fuqhom u l-erba' kien hemm miktub fuqhom kanċellati. Ħżiena. Fil-fatt veru fit-tlieta minnhom kien hemm żball ta' numru tal-vot ripetut. F'każ minnhom kien hemm biss in-numru wieħed lill-kandidat u ma kienx hemm numri oħra u ma nafx għaliex allura ġie kanċellat. Forsi għax ħażball dak li kien fin-numru wieħed jagħtih il-ħadd ieħor. Malli ġew daw l-erba karti tal-vot tal-elezzjoni f'idejja, immedjatament ċempilna lill-Kummissjoni Elettorali u tlabta l-istirlaqa urġenti jekk jista' jkun dikinhar stess fuq materja ta' gravità kbira. Il-gravità jdi illi kien jidher ċar li daw kienu veru voti ħżiena veru li jkellhom jintefgħu fl-elezzjoni li għaddiet. U skont il-liġi, dak il-voti imħassra suppost kienu pakkett is-siġillat u dak il-pakkett is-siġillat suppost li kien taħt il-kontroll tal-Kummissjoni Elettorali. U allura jiena qdejt żmieri u mill-ewwel mortant il-Kummissjoni qed tilaġġew daw l-erba' voti f'idejja u rrid spjegazzjoni ta' kif voti li suppost qegħdin għandkom is-siġillati tal-aħħar elezzjoni qegħdin fil-fatt f'idejn in-nies. U l-Kummissjoni spjegawli li huma kienu informati li kien hemm break-in xi ħadd tipprova jidħol fost ħalfar fejn huma miżmuma dal-karti. Qalu li imma aħna ħsibna li daħal xi ħadd kisseh ġieġa hekk biex jisraq u m'hemmx tisraq hemm. Jien qed tilhom mhux m'hemmx tisraq hemm, hemm min jista' jkollu l-interess li jisraq ħafna. Pereżempju, dal-aħħar smajna ħafna diskors mill-partit ieħor li għajdu illi d-darba l-oħra kien hemm eluf xi 11,000 li ma votawx. U qed jgħidu li t-tama tagħhom hi illi dawk li ma votawx id-darba l-oħra d-darba jivvotaw lil partit tagħhom. U seta kien hemm interess illi minn daħal fejn kienu dal-karti riet eżatt ikun jaf minn huma dak il-11,000 li qed isemmu huma li ma votawx fl-aħħar elezzjoni. U lill-Kummissjoni allura ħned nila illi mhux biżejjed li tgħidilna li xi ħadd daħal biex jisraq. Irridu nkunu nafu iktar x'għamlet il-Kummissjoni, x'passi ħadet,
x'investigazzjoni jitgħamlet, jekk hi sodisfatta dwar x'hemm misruq u le, għax jiena naf ukoll li mhux daw l-erba' voti biss, imma kien hemm partita voti oħra, voti mħassra, jiġru mal-art, jiġru mal-art post li huwa suppost taħt il-kontroll tal-Kummissjoni Elettorali. Lill-Alfrezzanti jiena ngħidlu, jiena għamilt id-dmir tiegħi. B'dawk l-erba' voti jiena mort għand il-Kummissjoni Elettorali u nittama li l-Kummissjoni Elettorali tkun tista' tagħti spjegazzjoni sħiħa la darba qajjima fil-pubbliku Dr. Sant ta' x'ġara sew, tal-liema pakketti nfetħu ta' x'hemm nieqes u b'mod partikolari jekk minn barra ballot papers voti kanċellati nsterqux xi affarijiet oħra wkoll. M'għandniex dubju aħna illi l-Partit Soċjalista jaf illi aħna qegħdin bajnejna miftuħa bajnejna miftuħa biex nassiguraw lill-poplu tagħna illi fl-elezzjoni li ġejja ma jkunx hemm erq. U rrid nesprimi s-sodisfazzjoni tiegħi illi s'issa sar ħafna progress mal-Kummissjoni Elettorali. Aħna nimxu tarġiel meta ġiet biex titwaqqaf il-Kummissjoni Elettorali jien esprimejt id-dubju fuq diversi membri li ġew nominati. Esprimejt dubju li sfortunatament iż-żmien tani raġun għaliex meta saru d-distretti elettorali ma sarux tajjeb kif suppost. Imma l-ġulija titlob minn għandna illi la darba daw ġew nominati fil-Kummissjoni għandhom ikollhom il-kooperazzjoni sħiħa u l-għajnuna tagħna kollha biex huma iwettqu dmirhom skont il-liġijiet tal-pajjiż. U dak li aħna qegħdin nagħmlu mal-Kummissjoni Elettorali. Ngħinuhom bil-kooperazzjoni tagħna, bl-argumenti tagħna biex huma jassiguraw lill-poplu Malti li l-elezzjoni tkun waħda li verament tagħti riżultat ġust. Irrid ngħid illi minn barra li jkun hemm proċess elettorali nadif għal kollox hemm bżonn ukoll illi jiġi jiżgurat illi minn issa sal-elezzjoni u partikolarment fil-ġranet tal-elezzjoni u l-ġranet tal-att tal-voti fil-pajjiż tinżamm l-ordni. Aħna lill-Kummissjoni Elettorali qed ngħidula wkoll li huwa dmir tagħha li tassigura din l-ordni u lill-Alfrezzant li kitepaw jew qalaw ir-rapportah fil-ġurnal li qal li huma qed jinsistu li fħalfar ma jkunx hemm xi brigata paramilitari, aħna ngħidulu aħna qatt ma kellna la paramilitari, la militari u lanqas nies armati bir-revolvers, bl-stand guns kif kellkom u kif għandkom inkom jiġru mas-saħaj. Infakru għax forsi ma jafx illi fl-aħħar elezzjoni aħna oġġezzjonajna għal ċerta karattri ta' nies delinkwenti magħrufa li jkunu preżenti fħalfar u għalkemm fil-bidu ma ħallewhomx jidħlu fil-fatt wara ħallewhom jidħlu. U did-darba narġgħu ninsistu li daw in-nies magħrufa li jiġru bl-stand guns fil-vents tagħhom, daw in-nies li hemm is-suspetti fuqhom li sparaw fuq in-nies u qatlu, daw in-nies ma jkunux ma' saħajna! Dawk aħna ngħidulu! Aħna rridu li jkun hawn l-ordni fil-pajjiż għax ma nistgħux ninsew dak li ġara dal-aħħar. Ma nistgħux ninsew illi fit-30 ta' Novembru kien hemm sparar fuq in-nies tagħna. Ma nistgħux ninsew illi fl-ewwel ta' Deċembru sparaw fuq il-każin tagħna ta' ħattarxin. Ma nistgħux ninsew laqqas li nhar il-ġimgħa f'Ħażżabbar waqt li konna għaddejjin
bliktar mod paċifiku, raġa kien hemm minn spara u giddieb l-orizzont, giddieb għat-torċa li qalu li dak li ntlaqat bullet nhar il-ġimgħa f'Ħażżabbar dak it-tir ġie sparat minn nazzjonalisti. Jien kont hemm dak it-tir ġie sparat fid-direzzjoni tiegħi minn naħa tal-każin tagħhom. Giddi bin! Narġa' ngħid kif qed il-bieraħ konna mixjin lejn il-każin tagħna bil-kwiet passi maġġel biex naslu l-każin u kif jien li kont quddiem wasalt biswejt it-triq li tagħti għall-każin tagħhom tefgħu l-fliexken li waqgħu ħdejja u min-naħħa tagħhom stess sparaw ħames tiri. Din hi l-verità u nerġa' ngħid giddieb minn kiteb dak li kiteb fl-orizzont, giddieb minn kiteb dak li kiteb illum fit-torċa. Irridu aħna li jkun hawn li tiġi żgurata l-ordni fil-pajjiż. Għaliex aħna qatt ma nistgħu ninsew. Qatt ma nistgħu ninsew. Mhux biss dawn l-inċidenti li semmejt, imma qatt ma nistgħu ninsew il-qtil ta' Raymond Caruana u qatt ma nistgħu ninsew illi f'dal-każijiet kollha il-Pulizija sal-lum ma rnexxiela tagħmel xejn. Illum naqraw fil-mument li l-bieraħ bil-lejl tellgħu xi żagħżugħ u akkużawh il-Pulizija li ħeffa lihom ma nafx għamel. U aħna ngħidulhom tajjeb li intom takkużaw lin-nies anki meta xi ħadd joħodha kontra tagħkom. Imma li wasalna li takkużaw in-nies meta joħduha kontra tagħkom biss. U intom li dawk li quddiemkom fil-preżenza tagħkom jisparaw, isawtu li dawk ma takkużawhomx. Dan juri verament flimma stat jinstab pajjiżna, jinstab fi-stat ta' teddida għad-demokrazija, teddida għad-demokrazija. U għalhekk aħna ħassejnieh u nifmu u ċerti persważi konvinti li huwa d-dmir tagħna li kien id-dmir tagħna tul is-snin li għaddew li ngħidu li f'pajjiżna sfortunatament għalina dispjaċir għall-poplu tagħna id-demokrazija kienet u għadha medda. U għalhekk ħadna pjaċir il-bieraħ insemmu l-każin sabiħ ta' dal-post dar id-demokrazija. Għax id-demokrazija hija medda, medda pereżempju bil-mod kif dal-gvern kontinwament, ripetutament it-tratta l-qrati f'pajjiżna, kif it-tratta l-qrati f'pajjiżna, kif żeblaħom, kif neħħam ħalfin minn fuq ix-xogħol li kellhom, kif m'għamilx imħalfin biex jisimgħu kawżi li għatem kawża li bdiet fl-1980 fuq il-Blue Sisters, l-isptar tal-Blue Sisters illi kellha tinstema' quddiem l-imħallef Rater Ġappone li jaħfirlu u l-gvern dikinhar neħħa lill-imħalfin kollha mill-inkarigu tagħhom. U dik il-kawża sal-lum 7 snin wara għada laqqas bdiet tinstema. Araw daqsxejn it-teddita d-demokrazija u nifmu l-importanza tal-qrati minn dak li ġara dan l-aħħar. U naħseb naħlaqax nilta mhux ħażin issa. Naħlaqgħu dan li ġara dan l-aħħar kellna 3 każijiet fejn il-qorti. Fejn il-qorti qalet li kien hemm ksur ta' drittijiet fondamentali. Qed ngħid għall-każ tal-Perit Cacopardo, qed ngħid għall-każ tal-Perit Censugalja u qed ngħid għall-każ tal-ħaddiem Vassallo Gatt li fit-3 każ il-qorti qalet illi kien hemm ksur ta' drittijiet fondamentali tal-bniedem meta daw telfuhom jew ippruvaw telfuhom il-post tax-xogħol tagħhom. Demokrazija huma l-qrati li huma t-tarka
li huma d-difiża finali ta' drittijiet ta' kull wieħed u waħda minna. Għalhekk aħna bil-fors kellimna u nibqgħu nitkellmu fuq it-teddid tad-demokrazija f'pajjiżna. U dat-teddid jispiċċa jekk minn hawn ftit ġranet oħra ikonna elezzjoni li tkun verament elezzjoni ħilsa u allura żgur li tagħti rebħa lill-Partit Nazzjonalista. Jiena nispiċċa, nispiċċa billi nirringrazzja partikolarment lill-Mellieħin talli tawna din l-opportunità meraviljuża ta' ġimgħa attivitajiet, ġimgħa illi raw mhux biss u rew mhux biss is-saħħa tal-partit fil-Mellieħa, immurew kemm dal-partit tagħna huwa partit mimli ħajja, mimli ħeġġa, mimli entużjażmu. Nirringrazzja l-kumitat tas-sezzjoni tagħna, il-kumitati tan-nisa u taż-żgħażagħ ta' dar-raħal għax verament għamlu biċċa xogħol kbira. Mhux biss kif irranġaw il-każin imma tal-festi li għamlu tul il-ġimgħa li għaddiet. Jiddispjaċina nkomplu nsejħulkom għax dak hu d-dmir tagħna u s-sejħa minn hawn hi biex bħallhom tmien tiegħi niltaqgħu ħadd żabbar għal mass meeting ieħor. Nirringrazzjakom minn qalbi għaliex il-preżenza tagħkom, l-entużjażmu tagħkom jikkonferma l-għajta tagħna, l-għajta li jħoss il-poplu, l-għajta li qed jgħajjad qalbu kull Malti, irridu x-xogħol, irridu l-ġustizzja, irridu l-libertà f'pajjiżna. Grazzi għandna.